Nsemmilkom u niġu bekk għad-detalji tal-aħbarijiet. 12 soldat tal-Forzi Armati ta' Malta temmew missjoni ta' 3 xhur abbord il-bastiment Olandiż Johan de Witt. Matul dawn it-3 xhur huma kienu qegħdin iwettqu missjoni l barra mill-kosta tas-Somalja. Firalla Paċe tkellmet magħhom ftit sigħat wara li l-bastiment daħal fl-ibħra Maltin. 12 soldat tal-Forzi Armati ta' Malta nataw il-medalja għall-operazzjoni tal-paċi li wettqu f'dawn l-aħħar 3 xhur fuq il-bastiment Johan de Witt il-barra mill-kosta tas-Somalja. Matul dawn it-3 xhur huma pparteċipaw f'missjonijiet biex iwaqfu lill-pirati fil-baħar, għenu lis-sajjieda u lill-vapuri li kienu qed iwasslu għajnuna umanitarja fis-Somalja. Joseph Da Giorgio, soldat ta' 27 sena, jirrakkonta li l-iżjed esperjenza li ħolqitilhom sfida kienet meta ltaqgħu ma' pirati f'nofs ta' baħar. Naħseb l-iktar esperjenza memorabbli kienet meta wieħed mit-timijiet tagħna li abbord wieħed mill-Maltin jiġifieri interċettaw dajsa tal-pirati li kienet dieħla lejna b'veloċità qawwija u irnexxielhom iwafquha u eventwalment daw twaffqu mill-att li kienu qegħdin jippruvaw jagħmlu. Is-soldat Jonathan Galdis ta' 36 sena sostna li din l-esperjenza tista' tgħinu fil-ġejjieni fis-servizz tiegħu fl-armata. Kienet avventura memorabli għalija, konti li nistennija għal kemmi li l-tħal fl-armi li 18 years issa. Daw l-esperienzi kolla dejjem jibnuk fil-karattru kif ukoll fl-esperienza militari tiegħek ukoll. Fiċ-ċerimonja tal-oti tal-medalji, il-kmandant tal-Forzi Armati, il-Brigadier Martin Xwireb, għalli din is-sena l-Forzi Armati qed tiċċelebra l-40 anniversarju mit-twaqqif tagħha u sostna li f'perjodu qasir ta' żmien l-Armata baqgħet issaħħaħ il-parteċipazzjoni tagħha f'operazzjonijiet barra l-pajjiż. Għalli blajnuna tal-Gvern u rappreżentanza permanenti ta' Malta fi Brussell, il-Forzi Armati saħħet dawn il-missjonijiet tagħha. L-assistent parlamentari fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Franco De Bono għalli l-kontribuzzjoni militari bejn Malta u l-Olanda ġiet diskussa bejn il-Ministru għad-Difiża Olandiż u l-Prim Ministru Lorenz Gonzi waqt żjara li Van Middelkop għamel f'Malta. Dr. De Bono għalli l-Ministru Olandiż faħħar ix-xogħol tas-soldati Maltin. Franco De Bono għalli f'isem il-Gvern juri l-apprezzament tiegħu lill-membri kollha tal-Forzi Armati. L-ambasċatur tal-Olanda għal-Malta Robert Jan Gabriels għalli bil-missjoni tagħhom is-soldati Maltin u Olandiżi ta' għajnuna umanitarja lil dawk kollha li kellhom bżonn u dan grazzi wkoll għall-mezzi tekniċi tal-vapur Johan de Witt. Il-bastiment Olandiż Johan de Witt u msemmi għall-politiku Olandiż ta' 17-il seklu li waqqa fil-missjoni marina fl-1665.